Insellmilkom jekk Alla jrid nhar il-Ħadd 24 ta' Jannar sejrin niċċelebraw jum il-Kelma t'Alla. Il-Ħadd dedikat kompletament lill-Kelma t'Alla. Kienet il-xewqa tal-Papa Franġisku sentejn ilu illi l-aħħar Ħadd ta' Jannar aħna l-insara nerġgħu niftakru fl-importanza tal-Kelma t'Alla fil-ħajja tagħna. Propju għal din l-okkażjoni nixtieq naqsam magħkom silta mill-Iskrittura, din id-darba min issenieħu silta mill-Vanġeli jew mill-Ġdid Testament, imma żilt li naqraw u nimmeditaw flimkien silta ċkejkna meħuda mill-ktieb ta' Neħemija. Forsi ma tantx nafu b'dan il-ktieb, dan huwa wieħed mill-kodba tal-Antik Testament li jiddeskrivi s-sitwazzjoni tal-Lut wara l-esperjenza qarsa tal-eżilju. Il-Lut li reġgħu bdew jibnu il-Belt ta' Ġerusalemm u t-Tempju kienu qisu bħal donnhom bla kuraġġ u għalhekk Neħemija, il-gvernatur, beda jixprunhom biex jingħaqdu u flimkien jerġgħu iħossuhom poplu, anzi jerġgħu iħossuhom il-poplu t'Alla. Fil-kapitlu 8 tal-ktieb ta' Neħemija, l-awtur sagru jirrakkonta dik li aħna nsejħula teknikament liturġija tal-kelma. Kif sejrin nisimgħu għandna deskrizzjoni qasira tal-poplu kollu li jinġabar f'pjazza kbira ħdejn it-tempju li kien qed jerġa' jinbena biex hemmhekk flimkien jerġgħu jisimgħu il-kelma miktuba ta' Alla. F'dik il-kelma jisiltu qawwa u kuraġġ. Imma ejjew nisimgħu s-silta. Ktieb ta' Neħemija, kapitlu 8, mill-vers 1 sal-vers 12. Uliet Iżrael kienu fl-ibliet tagħhom, imma meta wasal is-seba' xahar il-poplu kollu inġabar flimkien fil-misraħ ta' quddiem bib l-ilma u talbu lill-Eżdra l-iskriba biex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Mosè li l-mulej kien ta' lill-Iżrael. Kien l-ewwel tas-seba' xahar mela u Eżdra l-qassis ġib il-liġi quddiem il-ġema' li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sab sa nofsinhar ara minn quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' il-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq il-palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Fuq il-lemin tiegħu kien hemm weqfin ħdejh Matitija, Sema, Anajja, Urija, Hilkija u fuq ix-xelluk Pedajja, Misael, Malkija, Ħassum, Ħassabana, Zakkarija u Mesullam. Imbagħad Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wifqa. U Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuqajn il-fuq wieġeb Amen, Amen. U nxtaħtu għall-kubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Ġoswe, Bani, Serebija, Ġamin, Akkub, Sabtaj, Ħodija, Maxija, Kelita, Azarija, Ġozabat, Ħanan, Pelajja u l-Leviti għadu jgħallmu l-liġi lill-poplu. U l-poplu baqa' wieqaf fejn kien. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftiehem, fissruh u spjegaw il-qari. Imbagħad il-gvernatur Eżdra, il-qassis u l-iskriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha dan hu jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux
għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom morru u kulu laħam imsemmen u jxorbu mbitħelu u lil dak li ma ħejjewlu xejn ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej, la ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplow iqawwu qalb il-poplu u jgħidulu isktu, dan hu jum qaddis, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħaddieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehm dak kollu li kienu għallmuh. Din hija silta interessanti ħafna. Għall-ewwel darba fl-iskrittura mqazza tiġi deskritta liturġija tal-kelma. Tgħidu li ma qabel ma kinux jaqraw mill-kelma tal-Alla iva. Ma tinsewx li kien waqt l-eżilju u f'da żmien ta' wara l-eżilju illi intemm il-proċess twil tal-kidba għalmenu tal-kodba ewlenin tal-Antik Testament. Jiġifieri f'din il-liturġija tal-kelma kellhom anki l-iskroll, ir-romblu miktub illi setgħu jaqraw minnu. Mid-dettalji ta' din is-silta x'joħroġ sabiħ. L-ewwel nett il-poplu iqis dik il-kelma miktuba bħala kelma sagra, bħala il-kelma ta' Alla. F'dik il-kelma jsib il-qawwa tiegħu, l-identità tiegħu. Indunajtu kemm l-awtur sagru jagħtina dettalji biex jurina kif il-poplu kien iqis qaddis ir-romblu l-iskroll tal-iskrittura, il-ktieb tal-liġi ta' Mosè, jgħid illi bnew pjattaforma tal-injam, l-iskroll tal-liġi nfetaħ fuq aħna kikullum ngħidu ambone jew leġiju li kien għoli ħafna ħalli kulħadd seta jarah. Interessanti illi meta tibda tinqara l-kelma il-poplu kollu iqum bil-wifqa sinjal ta' rispett tal-kelma li qed tinqara. Fl-aħħar mill-aħħar bħalma nagħmlu aħna kull nhar ta' Ħadd meta jinqara l-Vanġelu waqt il-liturġija tal-kelma fil-Qudiesa. Eżdra li kien qed jaqra ibierek lil Alla u l-awtur sagru fakkarna li f'dak il-mument il-poplu kompla jbierek lil mulej billi wieġeb Amen, Amen u mhux biss għax kienet se tinqara l-kelma niżlu għarkub tejhom wiċċhom fl-art iqimu lil mulej. Tgħidu li dettalji żgħar imma kollha dettalji li juruna il-fidi ta' dak il-poplu xi ftit qalbu maqtuwa fis-sakralità ta' dik il-kelma li kienet se tinqralu. Hemm dettalji ieħor importanti. L-awtur sagru jgħid li damu nofstanar jisimgħu il-kelma tal-Alla u waqt is-smieħ tal-kelma tal-Alla il-qaddejja ta' Eżdra l-iskriba u l-Leviti niżlu fost il-folla u bdew jispjegaw l-iskrittura lill-poplu. Fil-fatt, fil-vers 8 jgħid dawn raw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftijem fis-sroħ u spjegaw il-qari. Mela m'għandniex biss xandir tal-kelma, għandna l-Leviti illi ifissru u jispjegaw il-qari. Xi fisser dan? L-ewwel qed kellhom bżonn jagħmlu translation. Għaliex il-poplu ma baqax jifhem l-Ebrajk, il-lingwa sagra li bija inkitbu l-kodba mqazza kienu jitkellmu bl-Aramajk, allura kien neċessarju li l-Leviti jittraduċu biex il-poplu jisma bil-lingwa tiegħu il-kelma tal-Alla u mhux biss jisma'. L-awtur sagru jgħid li l-Leviti fissru u spjegaw il-qari.
kif tista l-kelma talla, din is-silta tfakkarna, tgħixha kif tista l-kelma talla tagħmillek kuraġġ jekk ma tifhimix. Għandna l-Leviti illi jispjegaw u milli jidher jispjegaw tajjeb il-kelma talla. Tant li din toħloq reazzjoni, jiena ngħid reazzjoni doppja skont is-silta illi qrajna minn dan il-kapitlu 8 tal-ktieb ta' Nehemija. Il-biki u l-farħ. Il-poplu nfex jibki. Il-kelma messet il-qalb. Il-kelma ħajja talla ma semawix biss widnejhom u kif ngħidu bil-Malti minn widna daħlet u minn oħra ħarġet, imma il-kelma mismuwa u mfissra u spjegata tmiss il-qalb. Tant li l-poplu infex jibki. Imma dak ma kienx mument ta' biki. Dik il-kelma li messet il-qlub u forsi għanqlet għall-indima, forsi għanqlet għall-konverzjoni. Kienet kelma li saħħet il-poplu u mlitu wkoll bil-farħ. Għal darba darbtej kif smajna l-awtur sagru jgħid illi il-Leviti qalu lin-nies dan huwa jum qaddis ikkonsagrat lil-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux u aktar il-qudiem isktu. Dan hu jum qaddis. Lassewdux qalbkom, ferħ il-mulej u l-qawwa tagħkom. Tindunaw f'silta sabiħa illi tfakkarna li l-kelma talla illi tiġi milquha bil-widna u bil-qalb kapaċi tmiss u tbiddel il-qalb. Anki f'din is-silta dik il-kelma talla mismuha fetħet il-qlub għal-karità, kielu huma biex jagħmlu festa u żammew porzjonijiet biex iqasmu lil min ma kienx preżenti. Ħadd il-kelma ta' Alla, jew ndawluh din is-silta tan sabiħa. Ejjew niftakru illi fil-kelma ta' Alla insibu l-identità tagħna nisranija. Anki f'mument ta' qtih il-qalb jista' jkun dan il-mument preżenti. Emmajn ta' kuraġġ. Din hija l-kelma talla, l-kelma miktuba talla, l-iskrittura imqazza. Skrittura li teħtieġ li mhux biss nisimgħuha imma nifhmuha. Mhux biss nisimgħuha imma jeħtieġ li ifissru inna ħalli dik l-iskrittura tinżel fil-ħamrija tajba tal-qalb tagħna. Tista' tnikkitna, tista' tferraħna. Huwa żgur li ddawwalna u ssaħħaħna fil-mixja tagħna nisranija. Hija kelma qaddisa. Kelma ħajja, anzi, kelma li tagħtina l-ħajja. Ejjew nintrabtu magħha biex skont il-kelma li għadna kemm smajna, ferħ il-mulej ikun il-qawwa tagħna. Insellmilkom.